Noħduha for granted, ħanajt eżatt kif qed inti tajjeb. Imma fil-verità x'inhi s-saħħa? Is-saħħa hija dik l-enerġija illi aħna nagħmlu dak li nixtiequ nagħmlu. Mela għandek min anke huwa multimiljonarju, tajjeb, illi għax m'għandux saħħtu ma jistax imur postijiet oħra. Għandek min anke jgħid li pereżempju isma' anke nitla' fuq ajruplan laqas nista' naqfel iċ-ċinturin. Allura jiena nevita l-ajruplani mill-ewwel in the first place. Avolja jkollhom biżibilju mhux biex isifru biex jagħmlu. Tillimita ruħek jaħasra. Isa dik il-karozza Stef. Immaġina aħna għandna l-għażla illi malli nitwildu nażlu karozza waħda. Ilimi tista' tkun ditta tista' tkun oħra, ilimi. Però għandna kundizzjoni waħda illi jgħidlek pereżempju salesman dil-karozza li tażel tibqa' biha ħajtek kollha. X'nagħmlu normalment għax tkun karozza? Kemm ħanieħu ħsieba bir-riħa dejjem tfuq nara li għandha biżejjed fuel għax waħda nista' ikolli jekk tispiċċa li dik tispiċċa li kollox. Però mbagħad minn naħa l-oħra ġisimna illi huwa l-istess eżatt twelidna bih noħduh for granted. Ġifieri kieku tkun xi ħaġa fuq barra dak li jkun normalment iktar jieħu ħsieba. Għax xi ħaġa li drajna biha normalment nitraskuraw. Aqqas temmen qablek kien għal Anastasi l-omjopata u għamlet eloġju sħiħ tista' tgħid. Tispjega kemm il-ġisem hu sabiħ u jfejjaq lilu nnifsu. Mela karozza ma tfejjaqx lil nnifisha mardu nibżgħu għalih aħna u ġisimna jfejjaq lilu nnifsu intuħ iktar bil-ħarta u bis-sieq. U ħanaqqat ma qed tajt inti. Għadna ħerġin minn fażi illi daw il-fażijiet jiġru kultant żmien, ġieli 100 sena, ġieli anqas fej kważi temawna l-idea illi aħna m'għandna kontroll fuq xejn, illi jekk qabdek xi influenza xi virus ma tista' tagħmel xejn. Waqt illi nifhem illi hemm sekwenza ta' nies idu nħsibuhom aktar x'huma aktar vulnerabbli, di l-attitudni ta' oqgħod il-bot min-nies, tmur xemm tagħmel xek għax tista' tlaqqad xi virus jew xi influenza bħalli kieku aħna jekk l-immune system tagħna tant nitimawha bl-affarijiet li għandha bżonn, u ħansemmuhom x'inhu mallum, mhux nitimawha bl-ikel li huwa aħjar minn ieħor, imma nitimawha anke speċjalment l-ossiġnu. U x'hawn nisbaħ milli nġibu l-ossiġnu bl-exercise. Kif taf inti Stef, pereżempju naqtaw nifisna, nieħdu nisejt għall-erbik għadu ħossni tajjeb, tmurx imkien fil-kampanja fin-natura, dak l-ossiġnu illi ħajjit magħna, ħajjit ma l-immune system tagħna, ħajjit ma l-ġisem kollu. Bl-essenzjal, għax l-essenzjal dak li hu, mhux li naħarbu min-nies huwa essenzjali. Tajjeb, again, hemm minnu vulnerabbli u forsi fuq parir ta' tabib aħjar joqgħod il-bot minn xi nies, però l-maġġoranza tagħna nistgħu nieħdu rikni f'idejna u ngħidu isma' jiena ħanara x'ħan nagħmel għax waqt illi hemm dik il-biża' hemm barra li l-biża' ma tagħmel kważi l-ebda ġid, ħlief illi tikkundizzjona lin-nies, isma' mela jiena qed ngħidlek għamel hekk għax inkella ħajjiġrilek hekk. Dika isek twassal għal biex in-nies jobdu, tajjeb biex in-nies kull ma jisimgħu jemnuh. Għax in-nies tbeżżagħhom. U meta jkun hemm il-biża' in-nies joqogħdu. Inti semmejt il-vulnerabbli. Taf li jiena kieku l-vulnerabbli noħodhom iktar għall-arja. Għall-arja għax l-iktar affarijiet illi għandhom bżonn biex ifiqu huma l-iktar affarijiet naturali. F'ċertu ħin ovvjament mhux ħadd tagħmel ġurnata tixxemmek. Anyway, dak affarijiet li kulħadd jafhom. Imma li xtaqt nafas fuq wkoll Stef hija mela aħna meta mhux ħan neliminaw il-biża' tax il-biża' hija parti mill-ħajja, ma ħan nirrealizzaw illi tant għandna kontroll fuq is-sitwazzjoni illi minkejja li kellna idea mod, pereżempju, jew temawna idea mod, aħna nafu li l-kontroll tas-sew qiegħed f'idejna. Qiegħed f'idejna billi nara illi hemm dawn l-episodji ta' spiss fejn jiena qed nitma' l-ġismi b'ossiġnu, tajjeb again fin-natura bl-exercise, issa l-exercise mhux bil-forsi jsir fin-natura ta' barra, imma jista' jsir ukoll fin-natura ta' barra. Għandek lawm, għandek pereżempju tagħmel exercises ġo studio, għandek tgħid mur passiġġata. Kull ċaqliq